Se nikollhom l-opportunità li benefikaw minn bosta servizzi mogħtija minn berġa tas-saħħa ġdida f'din il-lokalità. Din il-berġa fuq art mogħtija mill-Università ser toffri lill-komunità seba' servizzi tas-saħħa. Ix-xlokkajri u r-residenti f'lokalitajiet tal-madwar ser ikollhom l-opportunità li jirċievu l-kura primarja tagħhom minn berġa tas-saħħa ġdida f'Marsa Xlokk. Fost is-servizzi li ser joffri dan iċ-ċentru hemm dawk ta' tobba, podjatrija, fiżjoterapija u kura s-saħħa mentali fost oħrajn. Il-kap eżekuttiv tal-kura s-saħħa primarja Roseanne Camilleri spjegat li din il-berġa ser toffri lill-komunità selezzjoni wiesa ta' servizzi bilan li jkunu aktar viċin il-komunità. Se jkun hawn is-servizz tat-tabib u tan-nurs, tan-nutritionist, tal-fiżjoterapi, se jkun hawn ukoll il-mental well-being u l-podiatry flimkien ukoll ma' l-speech and language pathology. Dawn huma l-ewwel seba' servizzi li se nibdew bihom il-qudiem ukoll ikun hemm iħsieb ukoll li anke nżidu ma' dawn is-servizzi. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern esprima s-sodisfazzjon tiegħu għas-seba' ta' sit ideali wara tliet snin ta' tfittxija għall-art li minnha tkun tista' tingħata kura lin-nies. U saħaq li sa tmiem din is-sena il-berġa se tkun qed tagħti servizz fejn in-nies se jibbenefikaw min-numru ta' servizzi f'ambjent xieraq. Hawnhekk ġewwa Marsa Xlokk ħajkollna berġa moderna, berġa ġdida, berġa li ħadilqa' fiha numru kbir ta' servizzi. Dan qed nagħmluh kollaborazzjoni mal-NDSF kif ukoll mal-Università ta' Malta milli flimkien qegħdin nagħmlu dal-proġett biex ir-residenti ta' Marsa Xlokk. U n-nies ta' madwar ikollhom berġa fil-komunità tagħhom li tkun tista' tagħti servizzi tas-saħħa viċin tad-dar tagħhom. Iċ-ċentru tas-saħħa ser jinbena fuq art li kienet oriġinarjament proprjetà tal-Università ta' Malta u ser tingħata lit-tim ta' kura s-saħħa primarja wara ftehim li ntlaħaq ix-xahar li għadda. Għal ħabta ta' 7 neqsin kwart tal-lejla seħħet serqa f'ħanut tal-mowbajs fi triq irwiet f'Birkirkara minn tħarriġ preliminari.